ċelebrazzjoni li se tkun qed tfakkar il-kisbiet feluq il-5 snin mintu Dr. Robert Abela sar Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista bħarsa lejn il-futuri. Hekk iddiskrivit iċ-ċelebrazzjoni li se tkun qed tiftaħ il-kalendarju ta' attivitajiet politiċi tal-Partit Laburista nhar il-Ħadd 12 ta' Jannar il-kap tal-komunikazzjoni u kelliema għall-Partit Laburista Norma Saliba. Bħala rally ħajkun hawn diversi kelliema illi ħajitkellmu propju dwar dawn il-5 snin x'jissimbolizzaw ukoll għalina bħala Partit Laburista, bħala Robert Abela x'kienu l-kisbiet tiegħu f'dawn il-5 snin. Fl-isfond ta' ħut mitħejjiet loġistiċi marbutin ma' din l-attività, Saliba qasmet magħna wkoll dettalji ta' kif wieħed jista' jingħaqad mal-Partit Laburista f'Warehouse 21 f'Kordin mill-10 ta' filgħodu l-qudiem. Min ma jixtieqx iġib il-karozza tiegħu u anka jixtieq iġib forsi ħbieb jew familjari miegħu, il-kumitati lokali kollha qegħdin jorganizzaw it-trasport. Inkluż f'Għawdex inħeġġu wkoll il-Lawċin biex jikkuntattjaw il-Kumitat Lokali ta' Għawdex għax hemmhekk ukoll qegħdin jagħmlu l-preparamenti biex Lawċin jiġu jingħaqdu magħna. Għal dawk li jixtiequ jattendu bil-karozza privata tagħhom Saliba nnotat kif il-post huwa attrezzat parkeġġ adegwat waqt li l-post magħżul u wkoll aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Brabta ma' din l-attività tkellimna wkoll ma' DJ Koroma li qasam magħna x'għandu mħejja l-attività qabel din tilħaq l-ovol tagħha bid-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela. Differenza tista' tgħid għall-attivitajiet li jsiru s-soltu darba ħad tkun iktar animata, jiġifieri minn naħa tiegħi ħankun qed nuħseb il-warm-up qabel jibdew jitkellmu il-mistednin u l-mexxejja politiċi minn naħa tiegħi qed nara li nagħmlu sett ta' mużika li huwa adattat għal kuleta, kif nistgħu nissuha jkun hemm kemm żgħażagħ kif ukoll nies huma ikbar fl-età. So minn naħa tiegħi ħanna kemm jista' jkun ikollna atmosfera tajba biex ikollna build-up b'saħħtu għalli jkun imiss warajja naturalment.